F'intervista li għamel mal-Malta Today, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino iddiskuta d-deċiżjoni tiegħu li jmur għal pass li jmiss sabiex ikun kandidat fl-elezzjoni ġenerali. U insista li s-Segretarju Ġenerali għandu jkun kompletament iffukat fuq l-aħjar interessi tal-partit. U minkejja li l-Istatut tal-Partit Nazzjonalista jippermetti li s-Segretarju Ġenerali jikkontesta l-elezzjoni ġenerali u jemmel li min ikun f'din il-kariga ma jistax ikun totalment effettiv jekk qed jiffoka fuq il-kampanja tiegħu wkoll u bekk ħass il-bżonn sabiex jirreżenja mill-kariga tiegħu. Ikun aħjar li jkun hemm xi ħadd li qiegħed esklusivament jikkonċentra fuq il-kampanji elettorali tal-partit minflok ikollu kampanja tiegħu personali. Michael Piccinino semma kif titwara li ħabbar li se jirreżenja minn Segretarju Ġenerali. Karl Guder kien esprima l-interess tiegħu biex jidħol f'din il-kariga. Iżda wara t-telfa tiegħu il-Partit Nazzjonalista ħass il-bżonn li jistenna qabel jibda l-proċess għal segretarju ġdid bħala forma ta' rispett, kif ukoll kellu jsir proċess ta' tibdil intern fih dan l-istrutturi tal-partit. Michael Piccinino ġie mistoqsi wkoll dwar il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista u hawn semma l-ipokrazija tal-Partit Laburista e kif kienu għamlu snin twal biex jippubblikaw dawn il-finanzi. Fil-waqt li fakkar li bħalissa is-Super One u l-medja tal-Partit Laburista tinsab mifnija b'ħafna dejn. U sosna li dan hu l-istess partit li bħalissa jagħmel dak kollu li jista' sabiex jipproteġu lilhom infushom. Partit Laburista li qed jipprova jgħaddi liġijiet biex jipproteġi lilu nnifsu u Partit Nazzjonalista qed jipprova jgħaddi mozzjonijiet biex jgħin lin-nies jiġġieldu l-problemi li jiffaċċjaw huma stess. Michael Piccinino sosna li l-Partit Nazzjonalista qiegħed biex iwassal proposti għad diversi problemi li qed jaffaċċjaw il-Maltin u Għawċin kollha. Il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern huwa dak li għandu bżonn pajjiżna sabiex jimxi l-qudiem. U għal dawk li qed jaħsbu biex fl-elezzjoni li jmiss ma jivvutawx, Piccinino sosna li l-Partit Nazzjonalista jagħmel dak kollu li jista' sabiex jisma' l-problemi tan-nies u jippreżenta soluzzjonijiet sostenibbli li verament se jgħinu lill-poplu.